Il-pulizija bħalissa għaddejja bit-tfittxija għar-raġel li l-Eġizzjan li nqatel fl-Arpa u deġder l-aħħar miegħu. Mill-investigazzjonijiet tal-pulizija jirriżulta li l-ħadd filgħaxija għal ħabta ta' nofs il-lejl l-Eġizzjan Walid Salah Abdel Motaleb missier ta' żewġ titfal der fuq filmat ta' CCTV jirkeb f'karozza fir-Raba ta' Għawdex. Il-kadavru tal-Eġizzjan instab fadira demm it-tnejn fit-8:15 filgħodu minn raġel li għandu razzett qrib il-kappella ta' San Dimitri fl-Arb. Ir-raġel inqatel b'tiri ta' arma tan-nar mill-viċin. Il-pulizija ġabret il-filmati ta' diversi kameras ta' sigurtà li hemm fit-triq Fortunato Mizzi fir-Rabat, it-triq prinċipali, fejn fil-filmat l-Eġizzjan jidher jipparkja l-karozza fl-istess triq. Il-karozza nstabet fl-istess post fejn ir-raġel ipparkja. Fil-filmati aktar tard ir-raġel jidher rikeb karozza oħra, jidher jixel sigarettu jitkellem max-xufier tal-karozza. Wara xi ħin huma jidhru jitilqu mill-post bil-karozza. L-Eġizzjan kien instab ħatim il-qorti ta' Għawdex li f'Diċembru 2015 weġġa' ħafif u weddet lil mara li jwadbilha l-għaġtu għall-wiċċa jekk tħalli l-tfal tagħhom jattendu għal lezzjonijiet tar-reliġjon fl-iskola primarja. L-Eġizzjan kellu każijiet pendenti relatati ma' possess u traffikar ta' droga.